Fil-fema ta' Jeffrey Pullicino Orlando, il-gvern qed ikaxkar saqajh biex jippubblika l-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni. Kien anka il-President ta' Malta qal lill-ġurnalist li l-liġi tal-koabitazzjoni ftit ġimgħat ilu kienet għal konsiderazzjoni tiegħu biex jaqra fuq il-desk tiegħu. Bodri dana ħanerġa' nsaqsi għalfejn qed niddilejjaw jekk fil-każ noħorġu liġi li hija anka skont li qal il-President ta' Malta ippreparata u lesta. Il-prassi parlamentari hija li abbozz ta' liġi jgħaddi fidejn il-President biex jiffirma wara li jkun għadda mill-Parlament. Iżda l-abbozz dwar il-koabitazzjoni għadda fidejn il-President qabel il-Parlament. Mossa li skont id-deputat nazzjonalista setet saret bis-sieb. Jista' jagħti il-każ għax imbagħad ikun hemm anke reazzjoni negattiva u forsi negattiva ħafna aktar definittivament għal-liġi ta' koabitazzjoni milli qatt jista' jkun hemm għal-liġi responsabbli daqskemm ippreżentajna jiena l-kollega tiegħi l-Onorevoli Jeffrey Bartolo. Pullicino Orlando insista li l-koabitazzjoni ma kienx fil-manifest elettorali nazzjonalista u l-fatt li semmit fl-indirizz tal-President fil-bidu tal-leġislatura ma jfissirx li l-Gvern għandu l-mandat li jimplementa. Fakkar li kien propju għax m'hemmx mandat elettorali fuq id-divorzju li kien deċiż li l-kwistjoni titpoġġa quddiem il-poplu. Michael Falzon qal li l-iskema ta' titjiriet biex Maltin joqogħdu barra jiġu jivvutaw dejjem tħabbret malli ġie ppubblikat ir-ritt kemm fl-elezzjonijiet ġenerali kif ukoll fir-referendum dwar id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Imma għal xi raġuni din id-darba ma ġarax hekk.